Il-problemi fil-qasam tas-saħħa mentali, il-privatizzazzjoni tal-Isptar Kering Grek, l-Isptar San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex ma kinux parti mid-diskors li għamel il-ħadd filgħodu il-mexxej Laburista Joseph Muscat fil-każin Laburista ta' Ħal-Qormi. Fl-aħħar jiem persuna rikoverata l-Isptar Monte Carmeli ħarbet u wara kienet instabet mejta f'lukanda f'Buġibba. Dan minn barra li l-ġimgħa li għaddiet ġew f'idejn numru ta' pazjenti tal-istess isptar bl-infermiera u l-carers qabdu ħarġu mis-swali b'sinjal ta' protesta sakemm il-management ordnalhom biex jidħlu ġewwa minnu fih u bil-kap eżekuttiv ta' Monte Carmeli ma joħroġ l-ebda stqarrija dwar is-sitwazzjoni diżastruża li qed jgħixu fiha l-pazjenti u li qed jaħdmu fiha l-ħaddiema. Iżda l-mexxej Laburista Joseph Muscat f'Ħal-Qormi ma tkellem xejn dwar dan kollu. Tkellem imbagħad dwar l-isptarijiet li għaddihom għal Vitals Global Healthcare u li issa dawn se jgħaddu għal Stewart Healthcare. B'Joseph Muscat jgħid li l-unika soluzzjoni għal dawn it-tliet sptarijiet mhix li jinvesti fihom imma li għaddihom għand il-privat. Il-qasam tas-saħħa illi mill-ġdid ngħid illi l-mod ta' kif aħna nistgħu nkunu kapaċi illi nittrasformaw l-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u li jkollna l-Isptar il-ġdid ta' Għawdex fi żmien qasir huwa permezz ta' sħubija mal-privat. Il-kumpanija li issa se tmexxi l-isptarijiet Kering Grek, San Luqa u l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex, Stewart Healthcare, kumpanija Amerikana magħrufa li tixtri sptarijiet li tħallew ifallu jew fallew u tbiddilhom fi sptarijiet li tagħmel il-profitti minn fuqhom. Dwar il-programm LEAD li qed tmexxi l-Membru Parlamentari Ewropew Miriam Dalli u li dwaru komplew jikxfu l-iskop ewlieni tiegħu aktar tfajliet membri fih u li tkellmu mal-gazzetta Il-Mument, Muscat ma semma xejn. Dawn it-tfajliet qed isostnu li dan il-programm tal-Partit Laburista fih 85 mara li qed irawmuhom biex jimmilitaw fil-Partit Laburista favur Miriam Dalli li hi l-favorita biex tieħu post Joseph Muscat la darba jirriżenja.